kellek tagħmel frotta, kif tagħmilha? Mhux lakemm tajt, biex tagħmel frotta l-ewwel trid tħawwel xitla. Imbagħad tkun ċert li ddakret b'tali mod li tagħmillek iż-żerrija. U jekk kollox imur sew, dik il-borża fejn tinżamm iż-żerrija tinsertalek waħda li tista' tittiekel. Fil-fatt, l-iskop tal-frotta mhu xejn ħlif li tgħin lix-xitla li biha xxerret iż-żerrija tagħha stess. Inqaxxarilek? Uħud mill-frott tista' tiklu bil-qoxra b'kollox, bħat-tuffieħ, l-għeneb, għalkemm importanti li taħslu, għalmenu ħalli tneħħi xi fdalijiet ta' kimika. Oħrajn bħal-banana jew l-bettieħ impossibbli tikolhom bil-qoxra. Uħud mill-frott għandhom għadma bħal-pruna jew l-ħawħ. Oħrajn bla għadam bħat-tin jew t-tut u l-pineapple u l-banana. Uħud mill-frott jikber bħala waħda u tajba bħad-dullieħ. Oħrajn jikbru fanqut bħall-għeneb u oħrajn fanqut żgħir bħat-tut. Tħobbu? Jaqbillek għax vera jagħmillek tajjeb. Il-ħawħa u l-frawla ituk il-vitamina A u C. La tajba l-għajnej l-għadam u ċelloli u C kontra l-virus u l-kanċer. It-tuffieħa ittik il-vitamina A, C u anka le li jitajba l-ġilda. Il-banana ittik da kollu u l-B6, vitamina tajba d-dem. L-għeneb ukoll. Il-kiwi terġa' jtik il-B2 li tgħin biex il-ġisem jiżviluppa. U l-larinġ tajjeb ukoll għall-qalb, għall-muskoli u għas-sistema tan-nervituri. Kemm suppost tikol? Qisu mimli 5 tazzi kuljum. Fi studju li sar fost iktar minn 100,000 mara u raġel f'Harvard għal 14 sena sħaħ sabu li iktar ma tikol frottu ħaxix inqas għandek ċans ta' mart tal-qalb. Il-larinġ u l-lumi huma speċjalment importanti. Studju ieħor sab li l-frott u l-ħaxix jaħdem kontra l-kolesterol. Fl-irġiel, it-tadam jaħdem kontra l-kanċer tal-prostata. Sfortunatament hawn min huwa allerġiku, però hawn anke min jirnexxielu jibqa' ħaj jiekol il-frott biss. Għall-kurżità, tadama, frotta jew ħaxixa. Ħafna minn dak li hu meqjus ħaxix għal skopijiet ta' kċina, fil-verità huwa frotta. Ħafna jaħsbu li jekk oġġett ħelu u artab mela frotta, imma fil-verità, almenu fil-botanija, il-ġwies u żrieraħ ukoll frott. Pereżempju, il-qara u l-ħjar frott, anke l-piżelli u l-fażola, l-istess il-felfel u anke t-tadam. Interessanti li fid-dinja tal-kummerċ, jekk pereżempju tħares lejn l-Unjoni Ewropea, it-sunnarija hija meqjusa frotta jekk tintuża fil-ġamm. X'tista' tagħmel bi frotta? X'ma tistax, tista' tagħmlu ġamm, preserve, tista' tasru tal-lieħ, tagħmlu mbit, anke xorb irqiq, tagħmlu ġelat, torta, kejk, gallettini u l-isbaħ ħaġa li tista' tiklu nej. Tuffieħa, lanġasa, ħawħa, dullija, bettieħa. Ma ħallik minn żaqqek għall-mument u aħseb ftit x'iktar tista' tagħmel bil-frott li m'għandux jaqsam mal-ikel. Tista' tnixfu tagħmlu arranġament tal-fjuri, tagħmel id-drogi bih, kuluri, mill-qoxra tal-coconut tista' tagħmel is-souvenirs, tista' tagħmel il-kosmetiċi, anke prodotti li tinħasel bihom u saħansitra minn din. Ivvintaw dan.